Il-Gvern flimkien mal-Kunsill Lokali tal-Marsa ħabbar il-programm ta' avvenimenti li ser jiċċelebra l-għażla ta' din il-belt bħala Belt Kulturali għal-2022. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet fl-istess lokalità l-ħamis wara nofsinhar hekk kif ġie spjegat li dan il-programm se jkopri 12 il-xahar. Fil-fatt is-sindku tal-lokalità Josef Azzopardi spjega kif iżżansnet ukoll l-emblema ġdida għal dan il-programm, emblema f'forma ta' dajsa b'tifkira għall-port li tmiss miegħu l-Marsa. Azzopardi tenna li dan it-titlu għal-Marsa wassal sabiex aktar produtturi u nies mitla tal-arti għamlu kuntatt mal-Kunsill sabiex din is-sena jesponu l-arti tagħhom minn waħda ma' dak kollu li jsawwar il-Marsa. Dwar il-programm li tnieda u l-attivitajiet fiħdanu, is-sindku spjega li ser ikun hemm wirjiet differenti ta' arti, xolf tradizzjonali tal-meħ, l-infjorjata, dawriet ma' siti storiċi fil-lokalità, anka permezz ta' vettura tal-linja antika akkumpanjata mill-banda fost oħrajn. Għandek programm b'12 l-attività. Attivitajiet differenti li ħankunu qed inħabbru waħda. Però is-sabiħ tagħha is-sena tal-Belt Kulturali li qed jiġu entitajiet fuqna u llum iridu jinvestu fil-Marsa. Jien naf min jixtieq pereżempju fix-xatt tal-Marsa bla ma nagħti tarif iżejjed, iridu pereżempju jiftħu xi mużew partikulari ġol-menqa tal-Marsa. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali José Herrera tenna l-importanza li fih dan il-Marsa jkompli jsir investiment massiċċa biex din il-belt tkompli tikkapitalizza fuq il-karatteristiċi sbieħ tagħha. Baħt it-titlu, ħadd il-flus, titlu mhux waħdu mhux xejn, ħa f'somma flus konsiderevoli mill-Gvern Ċentrali u qed isib kollaborazzjoni mill-Gvern Ċentrali biex jitella dawn l-attivitajiet, però aktar minn hekk jiġal il-Gvern li forsi jaqaf jaħseb ftit u jifoka ftit fuq din iż-żona.